bħala parti mis-servizz tagħna f'Papa Ontest, aħna okkażjonalment nagħmlu test drives anke ta' vetturi kummerċjali. U fil-fatt propju llum ħanħarsu lej modell interessanti mingħand il-Ford huwa t-Tourneo u għandu 9 postijiet. Fis-suq jeżistu numru ta' MPVs li għandhom option ta' 7 seats u ġeneralment l-aħħar fil-lira ta' seats l-aħħar tnej ikunu daqsxejn krepati. Hawnhekk qed inħarsu lej soluzzjoni għal dawk li fil-fatt għandhom bżonn regolarment li jġorru numru sostanzjali ta' nies, f'dan il-każ 8 jew 9. U xorta jekk jista' jkun hemm daqsxejn post fejn iġorru l-affarijiet tagħhom. Din il-verżjoni li qed nipprova llum hija x-short wheelbase. Għandek 3 postijiet fuq quddiem, 3 hawnhekk fin-nofs innotaw hawn spazju esaġerat għal passiġġiera u għandek 3 postijiet oħra wara. Fejn jidħol luggage space hawnhekk huwa kemmxejn limitat jekk tikkonsidra kemm fil-fatt jistgħu jkollhom oġġetti 9 min-nies. Biss mill-banda l-oħra jeżisti l-long wheelbase li itawwal daqsxejn il-vettura u dan huwa kollu mirbuħ fil-luggage, allura jekk għandek bżonn dik il-verżjoni wieħed ta' min jikkonsidra. L-aċċessu huwa brillanti, hemm żewġ sliding doors kbar mal-ġemp waħda kull naħa, allura tagħmel l-aċċess faċli u anke s-sit tan-nofs jiffoldja biex wieħed jidħol hawn wara b'kumdità. Anke fuq wara net tinnotaw il-bieba hija enormi. L-unika zvantaġġ li naralu huwa li s-seats ma kreawx sistema fej jistgħu jiffoldjaw u jinżlu per każu fil-qiegħ tal-van. Jinżlu, imma jekk trid tutilizza dan l-ispazju, l-unika alternattiva li għandek huwa li taqla s-seats kollha barra u toħroġhom. Daqsxejn ta' battikata. Apparti l-kumdità tal-passiġġiera li hija kruċjali u fil-fatt naraw li s-seats kollha ta' wara kollha għandhom l-armrest u hemm air conditioning units biex jolqtu l-kulħadd individwalment. Importanti wkoll is-sewwieq għax dan jagħmel ħafna u ħafna sigħat ġo vettura kummerċjali isuq il-karozza allura importanti li jkun komdu. U hawnhekk naraw sforz tal-Ford l-ewwel ħaġa fejn jitlu ergonomics, partikolarment il-pożizzjoni tal-gear lever li qiegħda verament komda u apparti minn hekk illiberat hawnhekk biex wieħed jista' faċilment imur min-naħa l-oħra, biss imbagħad għandek ukoll infotainment system tajba, għandek il-USB connection, għandek il-Bluetooth, ħalli jekk wieħed għandu bżonn jirrispondi telefon ma m'għandux għal fejn jitlaq l-steering wheel minn idejh. Anke ddettaljiżar per każu l-mirja, kruċjali li d-driver ikun jista' jaġġusta il-mera tal-passiġġier minn hawnhekk u anke jekk ħajgħaddi minn x'imkien dejja li jkun jista' jalaqa'. Magna 2.2 liter, ovvjament diesel, 3 verżjonijiet, 99 brake horsepower, 125 brake horsepower u 153 brake horsepower. Li qed nipprova llum huwa il-middle of the road, il-125 li naħseb huwa adekwat għal ħafna miċ-ċirkostanzi tal-użu fit-toroq Maltin. Il-Magna hija torki għandha ftit potenza mhux ħażin, fl-istess ħin silenzjuża u kapaċi għall-inqas kont il-Ford tagħtik sa xi 40 mil bil-gallun, li huwa raġonevoli. Meta għandek ir-responsabilità li qed iġorr numru ta' nies, is-sigurtà hija fattur importanti immens, allura il-Ford ħasbet għal dan għandek l-stability control li jgħin biex dejjem iżżomm kontroll totali tal-karozza, biss imbagħad għandek sa 6 airbags li jipproteġu apparti in-nies quddiem għandek il-curtain airbags li jipproteġu l-passiġġiera fuq wara mis-side impact. Importanti li vetturi bħal dawn ikunu prattiċi, dan per każu naraw is-side step ħalli bniedem iktar faċli jidħol u joħroġ minn ġol vettura. Għandek ir-roof rack jekk għandek xi bagalji u affarijiet daqsxejn balki tkun tista' żommhom hemm fuq, insomma, hemm numru ta' affarijiet biex jagħmlu verament kif jgħidu bl-Ingliż a workhorse. Vetturi kummerċjali ġieli kollhom problema għaliex is-suspension tkun iggerjata għal maximum load, f'dan il-każ 9 adulti bil-luggage tagħhom tistgħu timmaġinaw il-piece. U meta tkun vojta jkun hemm bid-driver biss, tiħfif ċertu mod li ma tibqax stabbli. Hawnhekk ħadmu tajjeb ħafna l-Ford għax alla volja tinsuqha mingħajr tobija ta' xejn, il-karozza għandha stabbiltà li hija impressjonanti u anke l-handling, l-steering u s-suspension huma komdi ħafna. Interessanti wkoll li għandha l-steering maħdum biex jagħtik turning circle żgħira alla volja vettura kbira tistaġeb kemm id-dawra anke fis-spazji dojoq. Ħaġa oħra importanti ħafna hija l-visibilità. Għandek driving position elevata, kif għadna l-ergonomics vera tajbin, il-gearbox u l-steering il-pożizzjoni tajjeb ħafna, biss ħafna u ħafna ħġieġ. Allura il-viżwali anke mill-mirja kbar hija perfetta l-ħin kollu. Ħaġa li normalment naċċennalha fil-bidu ma ħanispiċċa biha llum hija d-dehra.
importanti ħafna ditt illum jixtru vetturi kummerċjali u dawn jagħmluhom il-branding tagħhom u jservu anke ta' riklam għad-ditta. Importanti li dan ir-riklam ikollu dera sabiħa u jinstaqbil qalbu.